Fortunatament ħadd ma weġġa meta ċilindru tal-gass ħannaru kkawża splużjoni f'residenza privata. Il-każ seħħ ftit wara s-satejta wara nofsinhar f'appartament fi triq iż-Żebbuġa l-Bajda f'Ħaż-Żebbuġ. Residenti fl-Inħawi irrappurtaw ħoss qawwi segwit minn daħna. Fil-post issejħu s-servizzi tal-emerġenza inkluż il-pulizija kif ukoll membri tal-protezzjoni ċivili u ambulanza. Madankollu r-residenti ma kellhomx bżonn il-kura. U mifhum li anke l-kumpanija li tagħha ċilindru tal-gass fetħet investigazzjoni brabta ma' dan il-każ. Dan kien it-tieni każ ta' splużjoni ta' ċilindru tal-gass għal din is-sena. L-aħħar każ kien dak tad-9 ta' Jannar f'Ħattart. Hawn ukoll fortunatament ma weġġa ħadd. Investigazzjoni mill-Liquigas dwar il-każ ta' Ħattart kienet sabet li l-isplużjoni seħħet minħabba sħana eċċessiva li ġiet minn exhaust ta' fireplace.